Pajjiżna qed isejħilna mill-ġdid. Ejja nerġgħu ngħidu iva għal pajjiżna. L-għażla hija waħda ċara, għażla bejn Joseph Muscat u l-klikka korrotta tiegħu u pajjiżna. Quddiem din l-għażla jien nażel Malta. Messaġġ imqanqal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'diskors importanti waqt il-mass meeting il-Partit Nazzjonalista organizza f'Ħażebuġ. Pajjiżna reġa' qiegħed isejħilna u għax pajjiżna qiegħed isejħilna aħna mill-ġdid irridu nerġgħu ngħidulu iva, ejja nerġgħu ngħidu iva għal pajjiżna. Huwa qal il-poplu jrid jerfa' responsabbiltà ta' din l-għażla u sostna li l-Partit Nazzjonalista mhux se jaqta' qalbu quddiem din l-isfida. Ejja ma nħallux il-gideb jaqtalna qalbna. Aħna ma naqtaw qalbna qatt. Aħna qatt ma qtajna qalbna. Ma qtajniex qalbna quddiem l-indipendenza ta' pajjiżna. Ma qtajniex qalbna meta d-demokrazija kienet medda. Ma qtajniex qalbna meta ma rridunix nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Kif nistgħu naqtaw qalbna llum? Mhux ser naqtaw qalbna, aħna ma naqtaw qalbna qatt. Simon Busuttil sellem lil Godfrey Farrugia u qal li bl-eżempju tiegħu Godfrey Farrugia wera x'inhi d-deċenza. Godfrey Farrugia huwa persuna illi bl-imġiba tiegħu, bl-eżempju tiegħu wera x'jiġifieri id-diċenza. U wera wkoll illi biex tkun diċenti m'hemmx għalfejn tkun nazzjonalist, m'hemmx għalfejn tkun laburist, biex tkun diċenti kull ma trid huwa li tkun Malti. Simon Busuttil għamel appell ġenwin lil dawk li ma jimpurtomx mill-korruzzjoni għax huma sejrin tajjeb u fakkar li l-korruzzjoni hija marda li pajjiżna jrid ifiq minnha. Lil min iħoss illi illum sejjer tajjeb u illi ma jimpurtax allura mill-korruzzjoni, l-appell tiegħi hu anki int. Nappellalek illi tifhem, illi tapprezza, illi pajjiżna bħalissa huwa marit u jeħtieġ infejquh minn din il-marda tal-korruzzjoni. Simon Busuttil indirizza wkoll in-nazzjonalisti li għadhom imweġġajn u saħaq li l-Partit Nazzjonalista mhux se jirrepeti l-iżbalji li jagħmel u tenna li l-Partit Nazzjonalista se jkun il-partit tan-nies. Aħna fimna illi ma konniex perfetti żgur, aħna fimna illi żbalji għamilna, aħna fimna u jiddispjaċina illi stajna weġġajnik, imma llum wasal il-mument meta rridu nħarsu il-in u aħna nweduk illi mill-iżbalji illi għamilna tallimna wkoll u għax tallimna maħniex ser nerġgħu nirrepetuhom u għax tallimna ser nkunu dejjem hemm għalik daqs qatt qabel hemm għalik. Appell lill-laburisti ġenwini li huma mitlufa u mbikma għax mhumiex jarfu lil Partit Laburista llum u appellalhom li l-għażla tagħhom għandha tkun lejn pajjiżna. Kunu qabel kollox lejali lejn pajjiżna. Fit-3 ta' Ġunju pajjiżna għandu bżonkom. Fit-3 ta' Ġunju aħna maħniex nazzjonalisti, aħna maħniex laburisti, aħna maħniex tal-ħodor, maħniex tal-oranġo, aħna maħniex il-ħomor, aħna maħniex il-blu. Fit-3 ta' Ġunju aħna il-kol Maltin. Fid-diskors tiegħu Simon Busuttil elenka l-proposti li ressaq il-Partit Nazzjonalista u xejjen il-gideb li qed ixerret Muscat dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Pajjiżna qed jerġa' jsejħilna, kull darba li sejħilna pajjiżna aħna omna. Wasal iż-żmien li nerġgħu ngħidu iva lil pajjiżna u fit-3 ta' Ġunju nażlu Malta. Tem jgħid Simon Busuttil. Never